il-Prim Ministru il-lejla wera li għandu ħafna bluff, imma fejn tidħol sustanza fuq l-affarijiet li jolqtu lin-nies fil-ħajja ta' kuljum tagħhom ma kellu ftit jew l-ebda sustanza. Dik hija s-sintesi tiegħi bħala reazzjoni għad-diskors pjuttost imqanqal u aggressiv li għadu kif għamel il-Prim Ministru. Konkretament, il-Prim Ministru ma qalinniex x'setturi ekonomiċi ġodda lest illi joħloq għal pajjiżna għal 5, 10, 20 sena illi ġejja. Il-viżjoni ekonomika ma smajniex. Il-Prim Ministru injora għal kollox it-talbiet tal-korpi kostitwiti biex il-kontijiet tad-dawl jorħsu għaliex iċ-ċirkostanzi tal-lum f'pajjiżna jippermettu li d-dawl jorħos. Il-Prim Ministru injora għal kollox it-talba u l-insistenza tal-oppożizzjoni illi jirraħħas il-petrol u d-diesel. Il-Prim Ministru ma semmix darba il-qasam tal-ambjent li jinsab taħt attakk kbir minn dan il-gvern. Il-Prim Ministru ma tal-ebda soluzzjoni konkreta għal dik l-ikbar problema li kulħadd qed jitkellem fuqha kuljum, it-traffiku, il-konġestjoni kbira ta' traffiku illi għandna f'pajjiżna. U l-aħħar u mhux l-inqas, żgur li mhux l-inqas, il-Prim Ministru ma wieġibx għal skandlu wieħed illi aħna esponejna matul din l-aħħar sena bħala oppożizzjoni u li jiena semmejt u repetejt numru minnhom il-bieraħ fid-diskors tiegħi. Lanqas kellu kelma waħda ta' tweġiba fuq l-ebda wieħed minnhom. Ġifieri meta tasar kollox, diskors ta' satejn illi kien nieqes mill-umiltà imma kien fih ħafna ebbusija tar-ras. L-aħħar kumment. Jidher ukoll li l-Prim Ministru struttura bena id-diskors tiegħu litteralment bit-tweġiba għal tiegħi. Jien din tagħtini sodisfazzjon għaliex ifisser ukoll illi l-oppożizzjoni f'pajjiżna tant hija effettiva illi qiegħda tissettja l-aġenda politika f'pajjiżna u anki l-aġenda politika għall-Prim Ministru.